Senjorin semilkom għakom għal-program ieħor mis-sens la Pjazza. Il-bieraħ fil-għaxija tkellimna fit-tul rigward l-allegati każi ta' abużi sesswali fil-liċejo San George Preka fil-Ħamrun. Mill-bira smajna wkoll om waħda mill-studenti li allegatament ġarbet il-fastidju sesswali minn għallim u xi studenti. Se nerġgħu nisimgħu partijiet minn dak li qalet il-bieraħ dinlhom. L-aħbarijiet ta' dawn l-aħħar siegħat huma li tliet studenti flimkien ma' għallim ta' 32 sena kienu sospiżi mill-iskola sakemm qed isiru l-investigazzjonijiet mhux biss min-naħa tal-Pulizija iżda wkoll permezz ta' inkjesta bil-Maġistrat insostnu għal darb'oħra li aħna m'aħniex qed nitfa' ħtija qed nistennew l-eżitu tal-investigazzjonijiet li għaddejjin, ovvjament hemm diversi verżjonijiet li qegħdin jingħataw dawk tal-istudenti, tal-vittmi u tal-għallim. Jiġifieri aħna hawnhekk mhux biex nkunu nagħmlu ġuri f'kontraħat iżda biex naraw il-fatti x'inhuma u jekk hemm xi ħaġa minn xiex għandna nitalmu, allura nitalmu minna biex affarijiet bħal daw ma jkomplux isiru. Miegħi fl-istudio l-lejla għandi l-Sinjura Pauline Miceli li għal-Kummissarju għat-tfal u rridu nfakru li l-lum huwa Jum Ewropew kontra l-Vjolenza Sesswali fuq it-tfal. Sinjura, l-uffiċċju tiegħek illum ħares qarrija pjuttost iebsa. Mhux biex tfakkar din il-ġurnata, però minnar ma dħaltu fil-mertu ta' dan il-każ u ħadtu l-opportunità biex titfgħu messaġġ qawwi lejn is-soċjetà. Iva, naħseb hawnhekk bil-fors trid tibgħat messaġġ qawwi. Aħna m'aħniex nitkellmu dwar każ partikolari dal-każ, każ sfortunata l-aħħar għaliex għandek involuti minuri, minuri li allegatament ukoll kienu involuti fl-abbuż, jiġifieri u hawnhekk ħa nagħmel waqfa qasira fuq il-minuri. Ma ninsewx li il-minuri għalkemm bil-liġi minuri sa 18-il sena, minn 14-il fuq jissaw u maħatja ta' emilo. Mux iktar il-ġenituri. Ta' emilo. Pero għafkan għal-kas għem ukoll tfal ta' 12 sena li huwa serja u koll. Hemmhekk jidħlu l-ġenituri. Aħna qed nikkundannaw għaliex ma tistax ma tkun xiebsa fejn jidħol abbuż. Violenza u violenza sessuali. Qed tkun xi tkun l-età fuq it-tfal iktar b'mod partikolari. U fil-fatt propiċju kien għax illum fil-waqt li aħna konna qegħdin nippjanaw u nippreparaw għal jum dinji ta' tfal fejn hija ċelebrazzjoni, illum propju jumej qabel il-Kunsill tal-Ewropa jiddedika dan il-jum biex jonqos nikkundannaw l-abbuż sessuali u vjolenti fuq it-tfal, it-tfal kollha, għal sfortunatament dik hija realtà. U realtà hi wkoll li it-tfal l-aktar li jiġu abbużati l-iktar sessualment huwa miċ-ċirku ta' nies li jkunu jafdaw. Ħan nisimgħu l-allegazzjoni kif saret il-bieraħ waqt dan il-programm. Jiena t-tifla kienet ilha ta' din is-sir hija tieqgħod kull darba imissilha sidra. U jiena għattilha, għattilha u hija dejjem f'xi ħaġa, għattilha jilek biżda qed imiss għax jiena l-ewwel ma noqgħodx noqgħod fuq li jgħidulek joqgħod jgħidu t-tfal. Imma mbagħad li ġaraw li t-tifla nhar it-tlieta ġiet lid-dar fit tlieta u nofs imwerwra bil-pipi mal-uniformi tagħha. Għattilha x'għandek? Qalt li mami qalt li issir u kellet it-tfal qalt li jabbużawni. Qalt li jiena dħalt fil-klassi. Qalt li u issir kif poġġejt bil-qiegħda. Qalt li smajtu jgħidilhom nabbużaw għalija għat-tifla. U jien u t-tifla qalt li qalt li jiena għatlu int bis-serjetà qed tgħid dan. Qalt li mbagħad nara s-ser jorok idejh, qalt li s-ser qalhom issa jiena nimxi fuq quddiem u inkom duru minn warajja. U mbagħad ġara. F'daqqa waħda t-tifla s-ser żamma għamluwa fil-rokna li t-tifla. Kien hemm mejda bis-siġġu fejn it-tifla kienet qiegħda bil-qiegħda tiegħi. U spiċċat it-tifla tajat u twerżaq. U biex tipprova taħrabilhom minn idejhom. Għax kienu tiġi taqdu jnezzawa ġol klassi. Wieħed minnhom li prova jipprova tat-tifla li qdam magħruf mal-Pulizija ħareġ in-natura tiegħu.
biex jagħmilha mawiċċ it-tifla tiegħi. Żaqgħu il-ħin it-tifla telqgħuha żbitta tibissieq. It-tifla ċat malat. Tija daqqat ta' siqdu saqqaja illa minija, jeqliba bis-sidġu il-mejda kollox li t-tifla, il-ħabiba tagħha bdiet timbuthom biex ma jkomplux jmissu li t-tifla tiegħi, u spiċċa di t-tifla vittma għax dew imissula wiċċa u jbusħuha. Dottoressa Miċeli, jien il-bieraħ meta smajt dan ir-rakkont. Għaddit, ma meta terġa' tismagħha, iktar xokkanti, għax tinżillek fil-kuxjenza tiegħek u tgħid imma possibbli. Jiena ħa nirreferi għall-istqarrija tiegħek fejn qed tgħid il-vjolenza sesswali fuq tfal li tinkludi mġiba mhux korretta, isir min isir qatt m'għandha tkun it-tollerata. It-tfal minn kmieni għandhom jiġu malma dwar dik l-mġiba li tista' twassal għall-abbuż. Issa minn dan ir-rakkont jidher ċar illi kien hemm okkażjonijiet li għaddew inosservati. Ekku, għawek il-qofu. Ma nix nittolleraw, iktar u iktar meta edin jistaj kunu għallima, jistaj kunu raba, jistaj kunu anka nis, għalli ġemmek għanna l-akkużi verament joħorġu l-allegazzjonijiet huma xokkanti, għax għandek il-bystanders. Li edin emmek dawna klikka li edin kompliċi u hemm min qiegħed jarhom. U inti meta inti qed tara violenza u violenza sessuali, inti obbligat jew obbligata li tirrapporta immedjatament għaliex inti wkoll tista' tkun kompliċi la ma rrapportajx inti kompliċi. Mbagħad tidħol tikkomplika ruha l-biċċa. Hemm allegazzjoni oħra li wkoll studenta sfat imnezza meħuda r-ritratti tagħha u fost l-istudenti fl-iskola ġiet imdawra permezz tas-sistema tal-medja soċjali Snapchat. Ġifieri serje ħaġa serja oħra di jiġifieri. Iva, dawn huma affarijiet serjissimi u ma nistgħux aħna ma nenfasizzawx l-importanza li anke l-internet nużaw bilha u ma noqgħux għar-rikatti. Kull ritrat li jintefa fuq l-internet, anka jekk inti. Għax għandu għek, it-tfal il-lum l-adolescenti, għandet kelmu fuq l-adolescenti. Il-lum il-realtà tal-Facebook, Snapchat, kolħat jipoza bċertu ħwejjeġ u ċertu pozi, ikkunu għed t-esponi l-ruħek għal ċertu istint. Pero hemm ukoll abbuż ieħor li qiegħed isir komuni u anka ġieli jiena assistejt fil-qorti tal-minorenni. Fejn ikollok każ fejn tfajla u jkollha l-boyfriend tagħha għaliex dawn huma nies li jkunu jafdaw u jibdew inti biex tħobni għaliex tieni ritratt tiegħek beħwejġ ta' taħt u mbagħad tieni ritratt ieħor għalija sa nżommu konfidenzjali, imma ma jkun konfidenzjali xejn għaliex imbagħad l-għada jispiċċa fuq is-social media. U mbagħad jibdew il-problemi. Ħafna u ħafna problemi. Bħala kummissarju għat-tfal, inti sodisfatta bit-tip ta' talim li qed isir għall-formazzjoni tal-adolexxenti rigward il-talim sesswali? Allora, sodisfatti qatt m'aħnax aħna l-kemm il-PSD huwa għandhom syllabus sviluppat u għandhom isiru kieku jsiru l-affarijiet kif għandhom isiru. M'għandix problemi, imma l-edukazzjoni sesswali m'għandix issir l-iskola biss, trid ukoll issir mid-dar. Plus. M'għandix tkun tabu. U m'għandix tkun tabu. Permetti li ftit. Però mhux kulħadd anke min huwa obbligat jimxi mas-sillabu biex jgħallimhom u anke ċerti attitudnijiet. Nsibu li jemnu. Permetti li ftit, għandi kollegament ma' Dr. Peter Muscat li huwa psikjatra li saf kollegament magħna minn għawdex. Inselimlek, Dr. Muscat. Nittama li tismani? Dr. Muscat? Nisibak. Iva, mela, Dr. Muscat, nisellimlek nilqak għall-programm u inti personaġġ li nafuk fuq televizjoni, però nafu li inti mill-professjoni tiegħek taf tanalizza ċertu sitwazzjonijiet. Però l-mistoqsija tiegħi hija di. Meta kollok vittmi adolescenti ta' abbuż sesswali, mill-esperjenza tiegħek, x'inhu ma l-affarijiet illi ġarbu dawn il-persuni, x'tip ta' attenzjoni jeħtieġu? Ġeneralment min jiġi appużat qiegħed isofri x'rajt hekk ġrieħi mhux biss fiżikament għax dan hekk ukoll hemm stupri staw jiġifieri jibagħtu konsekwenzi fiżiċi, però jibagħtu ħafna konsekwenzi emozjonali. U konsekwenzi emozjonali jista' jkunu illi
ma jibqawx jiżviluppaw b'mod normali fejn hija s-sessualità, ġifieri jistgħu jibżaw il-qudiem is-sessualità, jistgħu iħoss tiġi dik it-tip ta' fobja ngħidula, però jista' jkun ukoll peress li huma jkunu missew xi ħaġa f'ħajjithom qabel il-waqt tagħhom illi imorru l-oppost li kull jridu għajziet. U jistgħu pereżempju jsiru promiskwi. Ġifieri hemm żewġ effetti, l-effett li jista' ibedek u joħloq il-fobja lejn attività normali sessuali, li rasibha diffiċli biex tagħmel relazzjoni u tafda lil persuna oħra. Jew kellha tista' l-ħaġa tqanqlek b'tali mod li ġġalek issir promiskju u wkoll tista' fil-futur inti issir perpetrator ta' dak l-abbuż innifsu, ġifieri il-bnedem li kien abbużat jista' fil-futur jibda jabbuża wkoll. Issa min-naħa l-oħra tal-Munita, apparti li kollok il-vittma f'din iċ-ċirkostanza, jekk l-allegazzjonijiet jirriżultaw veritieri, għandek ukoll studenti ta' età żgħira wkoll, jiġifieri hemm allegazzjoni ta' persuna li għandha 12-il sena. Jekk ikollok persuna ta' 12-il sena diġà qiegħda twettaq ċertu abbużi, x'tip ta' futur għandha din il-persuna jekk ma tiġix indirizzata? Ovvjament jekk ikun hemm minorelli li huma qegħdin jinvolvu ruhom f'attività sesswali min jeddhom, ġifieri dan qed naraw promiskwità ta' minn età żgħira. Ġifieri illum sfortunatament ħafna żgħażagħ ġejtek anke tfal għandhom aċċess għall-internet, għandhom aċċess biex jaraw il-pornografija anke fuq il-mobile tagħhom illum, ġifieri hija xi ħaġa biex ngħidlek illi tista' tqanqal moħħ żgħir, moħħ kurjuż fejn jista' ġifieri b'tali mod imbagħad jitħajjar li jagħmel dawk l-affarijiet u joqgħ ukoll. U sfortunatament jista' jiġri illi ikun hemm b'tajtek sexual promiscuity li hija prekoċi, jiġifieri jibdew jinvolvu ruhom f'attivitajiet qabel il-waqt. U dak ma jagħmilhomx tajjeb, dara bħal meta jekk għandek tarbija u ħadd titbaħħa tarbija pereżempju ta' tliet xhur u sa titbaħħa torta tal-laħam. Ħadd tagħmilha d-dinja jekk ma toqtolix ukoll, għax l-istonku tagħha, is-sistema tagħha għadha mhix lesta biex taċċetta li kien adult. U l-istess minorelli għadhom mhumiex mentalment u lanqas fiżikament ħafna drabi lesti biex jaċċettaw attività li hija attività biex għajtek adulta. Imma dik li tissemmi inti jekk hemm relazzjoni jew attentata relazzjoni li jkun hemm kollaborazzjoni bejn żewġ persuni, però jekk il-persuna l-adolescent qed twettaq reat kriminali flajnejn il-ġustizzja għal fatt li qed tagħmel abbuż fuq studenta oħra, hemmhekk naħseb ukoll illi għal-ġejjini ta' dan it-tfal, jekk ma jkunx hemm xi ħadd li jieħu r-ridni f'idejh, dawn it-tfal jispiċċaw jitilqu mar-riħ, nassumi jien. Ekku, jekk il-persuna ġifieri bdiet tinvolvi ruħha f'attività sesswali qabel iż-żmien, ġifieri għadha biex ngħidlek fil-pubertà tagħha u għadha ma laħqitx maturità sesswali, minkejja dak li tkun qiegħda tagħmel jista' jidher jiġifieri normali, imma mhuwiex normali għal dik l-età. Issa meta qed jiġri hekk, din il-persuna ovvjament qiegħda diġà twettaq biex ngħidlek attività qabel il-waqt u ħajdħol bħala vizzju dan għax iktar ma tagħmel iktar ħadd tkun trid. U ovvjament tista' dinha minn ħaġa biex ngħidlek ta' abbuż ma' tfal oħrajn jew għadu. Kronika. Ta' sal biex tkun xi ħaġa kronika u tidħol imbagħad dak li tista' seħer ukoll sex addiction. Ekku. Isir jisa' ossessjoni u tinvolvi ħafna ġifieri jekk ħsara fl-imġiba u fl-iżvilupp personali ta' dak l-individwu. Dr. Peter Muscat, grazzi għall-ħin tiegħek magħna, sellilna għal-għawdex u l-għawċin. Grazzi. Grazzi mill-ġid. Lura l-dottoressa għall-sinjura Miċeli. Interessanti l-analiżi ta' Dr. Muscat, inhi huwa interessanti wkoll li l-uffiċċju tiegħek qed iqassam l-itfal kollha ktejjeb. Dan hemm it-tieni sena tal-kindergarten. Qed tgħid li daqsxejn fuq dan il-ktejjeb. Dan huwa Kiko Lit. Kiko. Kiko. Kiko u Lit. Sewa, ok. Dan huwa tfal iż-żgħar. Sewa. U dan huwa pubblikazzjoni tal-Kunsil tal-Ewropa
apposta maħruġ biex it-tfal jitalmu jarfu x'inhuwa dak il-mess li huwa tajjeb li qed jittrażmetti messaġġi tajbin u ieħor li jista' jkun abbużiv. Biex b'hekk, pereżempju, f'dak il-ktejjeb żgħir u li għandu gwida miegħu għall-ġenituri wkoll għaliex u maħsub biex il-ġenituri jgħallmu lit-tfal isma' inti ħadd ma jista' jmissek f'dawk il-partijiet, f'dawk huma privati tiegħek. Allura qed jgħallmuhom ukoll ir-rispett lihom infushom u biex anka jevitaw ma jħallux il-ħaddieħor imisshom fejn ma jmissu. Minn ħaddieħor ieħor se nagħmlu kollegament ukoll ma' Charlie Azzopardi li huwa terapista tal-familja li huwa wkoll membru ta' f'isem Malta fil-kumitat magħruf bħala Lanzarote li jħuseb ukoll huwa kumitat speċjali tal-Kunsill tal-Ewropa li tissemmi wkoll dottoressa Miċeli illi jieħdu sib l-violenza sessuali fuq it-tfal li huwa kumitat apposta illi jieħu sib ukoll illi jiżgura l-leġiżlazzjoni pan-Ewropea. Mela, qabel ma mmur għall-kollegament ma' Charlie Azzopardi biex nikkonkludi l-parti miegħek bħala kummissarju tat-tfal l-importanza issa illi l-ġenituri jagħmlu l-parti tagħhom ukoll biex jedukaw, mhux biss jedukaw l-tfal, iżda li jisimgħu aktar l-tfal tagħhom biex f'każ li jkun hemm xi ħaġa bada jiddetektjawha mal-ewwel. Iva, u anka mill-ġenituri aħna konna ħafna x'naqsmu mal-ġenituri u rrid nappella lill-ġenituri mhux biss jagħmlu l-almu tagħhom biex jgħinuhom, aħna mhux qed ngħidu lit-tfal żgħar tgħidilhom il-fatti tal-ħajja meta għadhom fil-kindergarten, fil-fatt hemmhekk dak kikow li huwa jaqta' apposta fejn missu daqshekk għandhom ikunu jafu dik l-età. Imbagħad però huwa l-eżempju tal-ġenituri, l-attitudni tagħhom lejn is-sesswalità id-drawit tagħhom, xaħallu jiġru fid-dar u hekk, jiġifieri dawk huma affarijiet li wkoll jgħinu fl-edukazzjoni sessuali, però huma jridu joqogħdu b'seba' għajnejn u anka fit-tfajliet fil-ġuventur tagħhom jgħaddulhom messaġġi pożittivi biex jekk jaraw xi abbużi jieħdu azzjoni mal-ewwel, speċjalment fil-familja, meta jkunu qed isiru minn membri oħra tal-familja. Pauline Miċeli, kummissarju għat-tfal, grazzi tal-ħin tiegħek magħna. Osservazzjoni għal darba oħra palma minna l-bieraħ fuq din l-istorja ta' bdux u tiġġudikaw. Issimgħu il-partijiet u nħallu li l-awtoritajiet investigaw u li joħorġu wkoll il-deliberazzjonijiet ta' jekk hemm x'każ għal qorti jew le. Ovvjament aħna m'aħniex hawnhekk biex inkunu qorti għal ħadd. Nisimgħu u nieħdu l-opportunità biex nippruvaw nedukaw lill-pubbliku in ġenerali f'każ li jkun hemm serjetà jew allegazzjoni li ssir veritiera. Iba magħna minn awtiet sekondi oħra se jkollna lill-deputata parlamentari Ewropew Mirjam Dalli se nitkellmu dwar l-enerġija.